Studju li sar mill-ekonomista tal-Bank Ċentrali Kurt Sant jindika li r-riformi li saru fl-aħħar snin waslu biex madwar 40,000 familja li jgħixu fuq il-pensjoni raw żidiet sostanzjali fit-tħul disponibbli tagħhom. L-aktar notevoli kienu r-riformi li ddaħlu mill-Gvern Laburista fl-2017 u l-2022 fejn issa l-pensjoni tal-Istat iżentata mit-taxxa. L-ekonomista tal-Bank Ċentrali sab li fil-waqt li fl-2022 bħala medja dawn il-miżuri fissru titjib medju ta' 328 euro l-pensjonanti sal-2027 dar it-titjib mistenni jitla l-560 euro jew kważi 11 euro fil-ġimgħa. Dan sar ukoll wara l-pensjonanti gawdew mill-aqwa żidiet fil-pensjoni li qatt tingħataw waqt li saru eliġibbli għal benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja kif ukoll dak tal-bonus għal dawk li ma jkwalifikawx għall-pensjoni u għall-anzjani li jażlu li jibqgħu jgħixu fid-djarhom. L-analiżi tiegħu dwar il-miżuri u d-diskorsi tal-budgets jirriżulta kif fl-aħħar 5 budget kien hemm 210 referenza għal pensjonijiet jew medja ta' 42 kull diskors, 3 darbiet u nofs l-ammont ta' drabi li kienu jissemmew il-pensjonijiet fil-budget tal-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista. Sant innota wkoll kif l-eżenzjoni tat-taxxa fuq il-pensjonijiet sbit li l-Gvern madwar 50 miljun euro f'taxxa mhux miġbura u li sal-2027 dan l-ammont se jiżdied tal-aktar minn 64 miljun euro. Semma li madankollu minħabba r-rata ta' tkabbir ekonomiku sostnut ta' pajjiżna, is-sostenibilità tal-miżura kienet assigurat għax beqgħet tiswa 0.2% tal-ġiet nazzjonali minkejja li żdied sew l-ammont. L-istudju nnota kif din il-miżura għenet biex kull hemm aktar ugwaljanza fit-tħul, mentri l-ħaddiema raw żidiet akbar fit-tħul mara diversi żidiet fil-pagi u pensjonijiet. Fejn għalkemm dawn il-ħaddiema ħallsu parti minn dan id-dħul f'taxxa, il-pensjonanti żammew iż-żieda kollha li kellhom. L-ekonomista tal-Bank Ċentrali indika wkoll li f'dawn il-miżuri ir-rata ta' pensjonanti f'riskju ta' faqar tnaqset b'1.5% fl-2023 li jfisser din il-miżura ħarġet minn sitwazzjoni ta' riskju ta' faqar lil madwar wieħed minn kull 20 pensjonant jew lil madwar 1500 pensjonant. Sant ikkonkluda li din il-miżura ffokata ħafna fuq tnaqqis ta' riskju tal-faqar fost il-pensjonanti u kienet ferm effettiva mingħajr ma kienet wisq ta' pis tal-finanzi pubbliċi.